Jena nkun sinċeri li diġa doqtom. Ġifiri, jena ma namilx il-kwantità problema, ta' oċtin kull. Le, il-kwalità nfittex jien. Kwalità u kol. Meta tnejn doqtom ġifiri kilt figolla daqsek. Ullum hawn min qed jagħmilhom it-tieb imma jżar. Allura ħjar toħodhom dawk milli tikol daqsek kalorija xejn. Skont kif isiru it-tieb ġan, ġifieri jekk isiru it-tieb għax iktar ħajżid sokkor dak iċ-ċokon. It-tieb mhux fis-sens taħlew għalih fil-kwalità. Dik raġun fuq di, għandek raġun. Però jisna mingħajr ma rridu ġieli jiġi żmien illi ngħidu għarem ħantu għadi illum, nużaw il-kelma ħanitħanżru. Issa jiena semmejt il-figolli. U ħafna nies jagħmluha wara li jagħmlu ammont żmien ta' sawm. U bat jgħidu, issa nista' nizvoga, għaw min jagħmilha nhar ta' ġimgħa. Pereżempju, jintef għalek jiekol il-belt u jibqa' għaddej kważi salata fil-għodu. Mbagħad hawn min jitħanżer anke fix-xorb fil-weekend. Dawn nimmaġina li mhux jinbiss ngħaddi minnhom imma tiltaqa' magħhom. Bla dubju. Issa, dak normalment ġan, meta aħna niżvogaw, ikun għax matul il-ġimgħa jew konna deprived il-kelma ġifieri hemm min tant iċċaħħadna. Imma ċaħat iż-żejjed tal-imot li inti tikol mill-inqas u toqgħod b'ħafna qisu delikatezza esaġeratek nistgħu ngħidu hekk. Allura ġismek meta mbagħad inti qisek tajtu naqra r-riħ. Normalment ħajżvoga b'mod esaġerat. Ġifieri ma ħażin jekk inti tkun għamilt jekk inti mela toqgħod lura matul il-ġimgħa. Issa jiena mhix qed nitkellem għalija x'minx kapaċi noqgħod lura daqstant. Però jekk inti qed toqgħod lura matul il-ġimgħa u darba fil-ġimgħa jew fil-weekend tax-xaqa. Mhux waħda minn seba' ħafna nies hekk naqblu, mela ara, inti bażikament meta qed tonqos mix-xaħam, anzi tajjeb li jkun hemm dik il-ġurnata li fiha tiekol naqra iktar mis-soltu. Ħalli ġismek jekk dara dejjem l-istess sistema ma jkunx qisu jaf inti x'se tagħmel, mela inti ma tkunx daqshekk predictable. Għax iktar ma tkun predictable, iktar ġismek ħajkopja tajjeb u allura iktar ma ġismek ikkopja u dera s-sistema tiegħek inqas hemm ċans li inti tagħmel progress. Ara kemm tajba. Ġifieri billi jkollok ġurnata li tvarja naqra u ma tibqax bl-istess rutina, aħjar għax ġismek ma jadattax. Biex nġib eżempju biex in-nies jifhmuni, kemm darba nisimgħu min jgħidlek l-ewwel darba li ħadd Panadol kważi sturdit nimmort norqod. Illum nieħu tnejn tlieta biex qed nagħmlu riklam ta' Paracetamol fehmna. Illum mhux qed ngħidu. M'għandniex la minn dak u laqqas mill-ieħor tajjeb U mhux qed nagħmlu laqqas riklam biex dak li jkun joħodhom. Anzi, ħanamlu riklam biex kemm jista' jkun ma tieħdux il-paracetamol għaliex tkun qed taħli l-ħin. U le qed ngħidu. Tkun qed taħstenna nara ħankun ċar. Tkun qed taħli l-ħin jekk inti tieħu ħafna paracetamol sempliċement għaliex għax jew għandek uġieħ ta' ras. U jekk inti ġismek idderriħek u mbagħad l-effett tal-paracetamol jonqos fuq il-ġisem. Mawx bħalek. U dak huwa l-istess eżatt. Mela meta aħna fil-bidu drajna, anzi, ħanibda pass qabel. Meta għal-bidu aħna naqqasna il-kaloriji, ġismek ħajbda jagħmel ċertu progress. Iktar ma ddum bl-istess intake, bl-istess ammont ta' ikel u xorb li inti qed konsma, waħlet li wkoll, iktar ġismek ħajkun qisu jidrak. U allura inqas ħajkun hemm dak l-effett. Aħna tajjeb li nitfgħu dik l-element ta' sorpriża u tgħid pereżempju nhar ta' ħadd jiena kilt naqra iktar mis-soltu. Issa naqra iktar ma jfissirx niżvoga ta' ġimgħa kollha, number one, jiġifieri mhux nagħmel mifudu ta' filgħaxija nieħu kemm il-bambi prof da' donuts ħalli nikkumpensa xejn minn dan. U għar minn hekk sabu biktar moċċar illi min jikkumpensa fejn jidħol l-alkoħol min tisma' jiena mit-tnejn sa sitt ma nieħu xejn. Imma l-ħadd ħi nixrob ta' mit-tnejn sa sibt kollox flimkien f'ġurnata waħda. Dak sabu illi il-liver tajjeb il-fwiet fost l-oħrajn ma jlaħaqx miegħek u l-periklu ejja ngħidu li inti ħadd tal-mut tal-kelma 10 drinks fi spazju ta' 10 sigħat ħa nesaġġera ħafna minna jieħdu 10 drinks fi spazju ta' 3 sigħat erba'. Imma żomma ġismek ma kienx kapaċi jlaħaq. Kien qas naħseb jien. Ġifieri naħseb li jekk tikkarkula xorper. Le, jekk tikkarkula xorper f'siegħa wieħed ikun xorob 5. Ġifieri li qed ngħidu huwa ejja nassumu li 10 drinks f'lejla. Kieku dawk l-istess 10 drinks firixhom matul il-ġimgħa, il-ħsara kienet tkun ħafna inqas milli dak illi l-istess 10 drinks ħadhom fi spazju ta' 4 sigħat. Għax il-ġismek ma tajtux inti ċans jirkupra u jiddilja ma dik l-ixxu. U ħafna nies u għanek nixtieq nasal illum. Laħwa, ġifieri inti jekk qed nifhem tajjeb. Persuna aħjar jieħu żewġ tazzin bit kuljum
milli ma jixrob xejn matul il-ġimgħa u mbagħad il-ġimgħa jew eżempju s-sibt jew il-ħadd jieħu żewġ flix kemm La dubju ta' xejn. La dubju ta' xejn. Tajjeb. U anke l-effetti short term, ta' ġifieri anke inti ħadd aktar kalm tgħid isma' ħnorqod aħjar, milli kieku inti ħadthom f'sald ma tlada nafu xi ġej mhux jiġi ħtar ġuħan di xnervi. Bum. Anyway, u hawnhekk nixtieq nasal il-punt tal-lum. Il-punt tal-lum huwa isma' jiena għalfejn nitħanżer meta naf deep inside isu anke dak ċertu guilt feeling li jgħidli titħanżirx. Għalfejn jiena. Min ħossu ħażin l-għada li għamilha. Għamil ħossu mill-ewwel ħażin. U għemmin jgħid li ma naf x'jiġri kif dejjem nibqa' nagħmel l-istess ħaġa. U normalment sabu illi hemm tliet pilastri. U llum laħed kellmu naqra fuq il-ħniżrijiet. Nixtieq nagħmel naqta disclaimer ġan. Illi jekk hawn min ħajħu xi kors tal-arti ma jħares lejn din il-ħniżrija. Ħadpinġi. Ħadpinġi biex infija ma xi naf l-arti disastru. Below zero. Tajjeb. Tinkwetax l-importanti li tħażżes li nifmuk. L-importanti iva. Mela ejja ngħidu li hemm dinosawru, tajjeb, ħaniprova nagħmel xi forma ta' xi tip ta' annimal preistoriku, tajjeb. Illi dan l-annimal għandu rider, mela hemm bniedem illi ħajmexxih. Semmek fehmna jien ngħidu għandu r-rig. Għamillu ras xi ħaġa. Mostru tal-preistorja. Tajjeb semmek. Alright, qed naraw. Dan huwa l-bniedem u dak huwa l-mostru. Kif qed naraw il-mostru huwa ħafna kbar mill-bniedem. Ħarġet minn hemm. Issa. Bilna. Dan fi żmien il-preistorja ma kienx hemm tarma u affarijiet, ma kienx tilgħu xi muntanja, eċetera, eċetera. U allura t-triq kienet imħarbta. Tajjeb. U din hija t-tip ta' sitwazzjoni li ħafna minna ngħixu fiha. Tgħidli xi qed tipprova tgħid. Mela, dan il-bniedem ġan. Huwa dak il-bniedem li jipprova jirraġuna, mela ħanikteb hekk ara, jirraġuna. Nagħmellek jipprova. Sewwa. Tajjeb, jiġifieri jgħid isma' ħin. Jien għandi dak ix-xaħam żejjed, jiena naf illi għandi bżonn innaqqas, jiena naf illi l-ħniżrijiet irid innaqqashom kemm jista' jkun malajr. Sewwa. U semmek kieku driver, dak ir-rider dejjem jiddeċidi hu x'ħajsir, kieku nimxu fuq ir-rubini kif jgħidu. Però il-verità hija li ħafna minna b'mod naturali l-aktar li jmexxina huwa dak id-dinosawru. U dik hija l-emozzjoni. Mela meta inti pjanajt kemm pjanajt u qed irrid nagħmel hekk, innaqqas dik, inżid l-oħra, tajjeb, però mbagħad f'mument ta' emozzjoni qawwija ngħidu aħna bin-nervi tremend. Sewwa. Għajjien mejjed, tajjeb, irrabjat. Jew mill-banda l-oħra għax qed nieħu pjaċir u għax din il-familja kollha. U għax ta' darba. U għax Tajjeb ta' darba ssir, kważi darba fil-ġimgħa. Anyway, dik l-emozzjoni ħadd jieħu over, allura x'ħajjiġri? Illi dak id-dinosawru ħajjaqbad it-triq u jagħmel li jiftillu. Għax l-emozzjoni hija ħafna ikbar, ħafna iktar b'saħħitha mill-loġika. Id-driver, prosit. Issa, hemm ukoll il-fattur ta' triq. U triq x'inhi? It-triq hija dawk in-nies li għandna madwarna, mela ta' madwarna ħanikteb hawnhekk. Sewwa. Issa, kemm nies u kemm affarijiet illi qegħdin ta' madwarna, mela pereżempju jiena min huma l-ħbieb tiegħi. Min huma n-nies tax-xogħol. X'għandi bħala ikel id-dar, eċetera, eċetera. Issa. Ġifieri mhux bil-fors nies jistgħu jkunu sitwazzjonijiet. Sitwazzjonijiet, prosit. Mela, ejja naqbduhom issa flimkien dawn. X'nistgħu nagħmlu biex meta aħna nifhmu illi għandna dawn it-tliet pilastri, kif nistgħu niddiljaw magħhom biex aħna nagħmlu l-bidliet li rridu. Mela number one tajjeb illi iva nirraġunaw għax kull ħaġa tibda mir-rider. Kieku r-rider jiena jgħid illum mhux ħammur għax-xogħol. Dak l-annimal jibqa' jagħmel li jrid. Ma kif tista' ġifieri minn forsi qed jaħseb naqra bħali. Ħajdlek kif tista' tirraġuna l-emozzjoni. Mela l-emozzjoni tista' tirraġuna. Però qabel ma nibdew nittekiljaw l-emozzjoni, ħan nirraġunaw mar-raġunament. Għax dak qisu l-iktar ħaġa li tiġina awtomatika. Jiena naf li għandi bżonn. Mela, ejja ngħidu għandna bżonn nitilfu x-xaħam. Mela jiena ċempilt pereżempju coach u għetlu isma' jiena għandi bżonn niltaqa' miegħek ħalli flimkien nagħmlu pjan. Sewwa. Tajjeb ħafna, mela raġunajt li inti għandek bżonn pjan. Semmek tajjeb. Issa, inti mort għal dik il-consultation, mort għal dik il-laqa, fejn tkellimtu naqra fuq x'inhu jdejqek, x'inhu jweġġak. U x'tixtieq li tagħmel. X'tixtieq li tagħmel, ftemna. Issa, dik hija l-qofol ta' dik il-consultation. Ġifieri anke jekk inti ma tiltaqax ma' coach, però tajt tirraġuna waħdek, kemm importanti li dik l-emozzjoni iġġiba favorik. U kif ġaj? L-emozzjoni iġġiba favorik
billi din l-emozzjoni tkun iktar qawwija mill-iskużi tiegħek. Tgħid li ma kif. Jiena pereżempju jekk irrid nagħmel xi ħaġa u vera nagħmilha mill-qalb ngħid isma' di vera importanti għax pereżempju mingħajrha ma jkollix paga. Mela dik. Avolja ma jkollix abtit norqod. Avolja ma jkollix abtit pereżempju. Irrid jew ma rridx. Di rrid nagħmilha. Jiġifieri ma nistax ngħid biex nitħarreġ aħjar ma mmurx għax-xogħol. Bellezza. Jew biex ikolli l-paga ma mmurx għax-xogħol. Jiġifieri sa ċertu punt. Sewwa. Jekk aħna din nitkellmu fuq iż-żona ta' madwarna. Din ngħidu din il-ħofra taw. Ma nafx min jieħu pieċi l-mur għax-xogħol. Ħansejħela ħofra. Di bil-forsi konna ngħaddu minnha. Naqblu. Però dik ħan naraw ukoll kif dik it-triq nistgħu nillixxawha iktar. Ħan nifoka fuq dan l-Iljunfant għax huwa l-qofol. Ngħidulu din l-Iljunfant dinosawru f'temna. Mela, kif aħna ħanġibu l-emozzjoni favur tagħna biex meta dak ir-rider qiegħed hemm fuq ikun jista' jdur iġi ħsew. Dik sabu b'żewġ affarijiet ġan. Number one, naraw li huma dawk l-affarijiet illi aħna illum qed iweġġawna u jdejquna u li jekk ma nagħmlux xi ħaġa fuqhom jistgħu biss jiggravaw. Jiġifieri mhux bil-fors qed ngħidu la eżerċizzju lanqas ikel jista' jinnaf weġġatni l-mara fuq xi ħaġa u għadni imkiet weġġani hija eżempju. Naqblu. U jiena nista' nġib eżempju bis-suġġett tiegħi ħalli dak li jkun jifhimni naqra aħjar. Mela ejja ngħidu li dak li jkun jgħid isma' jekk ma nagħmilx xi ħaġa llum, jien għandi fil-familja kulħadd bil-kolesterol, bid-diabete u bil-pressjoni għolja. Jekk ma nagħmilx xi ħaġa ħanispiċċa bħalhom bagatella mediċini. Mela dik ma nridix. Dik immotivatni u dik għalija iktar qawwija mill-iskużax biex nasal semmen mit-trafik. Mela dik normalment għal ħafna nies diġà elbet xejn il-binari. Issa. Però li aħna nitilqu minn x'inhu jbeżżana jew idejjaqna huwa tajjeb għal-bidu, però mhux għal long term. Għax inkella dak id-dinosawru nistgħu nġibu l-eżempju li ħajjejja jekk jibqa' fukat biss għax ma rridx nimrad, għax ma rridx inweġġa, għax ma rridx niġri bħal oħti, irridu ntuħ direzzjoni ta' fejn irid jasal. Ngħidulu isma' meta inti tagħmel din il-mixja, imbagħad għandek l-ilma, imbagħad għandek ir-rigal, għandek id-deb. Jiġifieri dawk kollha x'qed jiġuni ħafna nies ġo moħħi. Dawk kollha li pereżempju jgħiduli għax jiena vera nieħu pjaċir nisma' l-Matteos jitkellem, però aħna nagħmlu x'nagħmlu għad ma ħoxna. U in-nanna mietet bekk, ommi mietet bekk u jien nagħmel x'nagħmel aktarx bekk ħammut. Ġifieri il-daw in-nies illi niltaq' magħhom fi triq hemm min saħansitra jiktibli fuq il-Facebook u ovvjament intu qed mill-iktar mistiedna li tissemma. Daw fejn ġejjin għax id-dinosawru tagħhom u naqra qiebes. Nifmek. Issa, it-tajba edaw. Dik is-sitwazzjoni da min jgħidlek illi għandna għad ma ħoxna tinbidel meta jaraw MRI. Dal-MRI x'inhu? Mela dan huwa scan illi jurik inti l-għadam tiegħek, il-muscles tiegħek u l-famuż xaħam. Meta dawn l-istess nies għal xi raġuni jew oħra jkollhom bżonn jagħmlu MRI, jaraw kemm verament l-għadma hija xi ħaġa żgħira u li dak il-kobor li jkollhom ikun mhijiex l-għadma. Naqblu, issa vera, għaw minn għandu l-għadam mitqal minn taħat ieħor. Għaw minn għandu d-densità tal-għadam iktar b'saħħtu minn taħat ieħor. Eżatt, qed niffukaw fuq ċuċa ta' żgħira. Dak jkun jiflaħ iktar biex jagħmel taħriġ. Tajjeb, jiġifieri kollu bżonn iktar, għandu iktar riserva ta' enerġija. Temna, mela, dik għad kellimnija. Mela, irridu illi dak id-dinosawru ngħidulu fejn u ħajjasal jekk jasal kif suppost, fl-ma sens. Mela ngħidu isma' meta jiena ħanamel li għandi nagħmel dan illi pjanajt illi nagħmel, jiena pereżempju ħanilbes ħajżis iżgħar. Jiena ħankun ħafna iktar enerġetika, jiena ħankun eżempju għal tfal tiegħi. Jiena ħanħossni vera pożittiva, jiena ħanilbes il-bikini, jiena ħanilbes affarijiet li llum ma nilbishomx bħal fosthom affarijiet imqaxtin. Sewwa. Għax huma mbagħad il-pożittiv huma t-targets li ħajżommu lid-dinosawru għaddej għal xejn nibqgħu nbeżżawh biss tax se jiġri jekk ma jiċċaqlaqx jew jekk ma jkollx sew, irridu wkoll nuruh it-triq ta' fejn jista' jasal jekk ħajjuħu l-affarijiet bis-serjetà. Allura x'irridu nagħmlu ġan? Illi dak l-Iljunfant, grazzi għal dawn ir-raġunijiet, u importanti li ta' kull individu jkun differenti, xjotta li ma jaċċal ħaddieħor. Ġifieri jista' jkun li ħaddieħor jimmotivaw affarijiet differenti milli semmejna, tajjeb, però mejn li dawk huma l-aktar komuni. Apparti minn hekk, però hemm importanti ħafna it-triq. Kif jiena nista' nagħmlu iktar faċli dak id-dinosawru biex jimxi it-triq eżattament, ħalliju jasal aħjar u jasal iktar pożittiv. Kieku nafu kif. Kikun nafu kif? L-aħwa, kieku l-emozzjonijiet jirnexxina nżommhom kostanti. Iktar mill-li dan issa d-darba m'għandux x'aqsam mal-emozzjoni, din hija triq. Imma ta' madwarna jaffettwawna l-emozzjoni? Noqgħod bħalek. U ta' madwarna huma triq.
U apparti ta' madwarna, parti mit-triq hija wkoll l-affarijiet li pereżempju jkollna d-dar. Mela jiena x'inhu l-iktar faċli għalija li nżomma pjan. Jekk eżempju għandi il-kabord mimli majonesi, sosi, zokkor daw Jelly babies. Jelly babies. Jew kieku dawk. Karawit. Ejja ngħidu karawit. Le, ċajn kella ma nistawx imorru għal xaġa għal-bol. Eżatt. Ġifiri jena nipreferi l-cashew nuts u l-lews. Għax fali, diġa passaħja, xinti għetti għamek ċertu healthy fats. Allura inti f'moment debboli, jekk inti anka taf illi jisma, inti għandek drawa li b'mod impulsiv tmur għal xi ħaġa fil-kabord. Eżatt. X'inhu ċans illi inti tibqa' miex il-qudiem li inti mort tal-karawet jew li mort tal-jelly babies? Dik waħda. Number 2, jekk jiena qed nażel isħabi, jekk għandi ta' ċirku tiegħi daw kollha ġimgħa sibtu ħadd daħna, ħanitkellmu straight. X'inhu ċans illi jiena dan sir daħna bħalhom? Ħafna ikbar milli kieku noħroġ ma' grupp tani sejdu żewġ ta' tsimbejt ħin, għax qader tilqum sew morru ħajk. Eżatt. Dak it-tip. Mela aħna nillixxaw. Mela anka dawk tirranġa. Ejwa, naf li Ġifri dik dawk hija- kollha li m'għadniex inkun daqstant fil-kumpanija tagħhom qed tifhmu għalfejn illum il-ġurnata. Takom raġuni. Ħabba fih. Bis-seta kollha dik hija l-itqal waħda għal ħafna min-nies, però hija l-iktar bidla il ħatejna. Għax jekk dik it-triqija lixxa, awtomatikament dak il-mostru ġila ħajkol momenti tal-ħajja ħajpoġġi, però dik it-triqija aktar tranquilla u jista' jibqa' għaddej. Imma dak il-mostru ħanżommu l-iktar għaddej, meta aħna nibqgħu niffukaw fuq jiena għalfej bdejt. Bdejt għax ma nix li jiġri li bħal oħti, bħal ommi, bħal ma nafx fejn jew bħal dik il-persuna li naf illi mardet problemi ta' saħħa u forsi għalla ħarsata ta' xi stroke jew xi attak tal-qalb, imma l-inġelu jifoka wkoll fuq fejn se jasal. Isma sabiħ, ejja ħanaslu għax hemmhekk ħatilbes il-bikini, ħatħossok enerġetiku, ħatkun aktar pożittiv, ħatolli self-esteem, eċetera, eċetera. Aħna wasalna fit-tmiem ta' din l-ispjega. Fidejkom biex timxu fuq il-passi tiegħu fejn jidħol il-ħajja, imma l-arti jfittxu l-privati, ġifieri. U minn għalmek kif kienu d-dinosawri. Kienet jikdiblek, ma kienu xuma. Minnaw jek qed jarani ser li għat-teacher tal-art u ta' technical design li kelli fis-sekondarja. Sewa. Għax imsiken tista' timma. Issemmi x'isima ma Le, għax jaf jekk qed jara l-Ministru jkeċċihom. M'għandux għalfejn, tax għandhom rekord tajjeb, imma Imma miegħek ma ħadimx.